Pazjenti tad-diabete tat-tip 2 għadhom jistennew li jingħataw il-labar għal magni li jkejlu l-livell ta' zokkor fid-demm. Persuni li rċevew il-magni li jintużaw biex ikejlu l-livell ta' zokkor fid-demm qed ikollhom imorru għand l-ispiżjara biex jixtru l-labar għal dawn il-magni. Dan meta l-Gvern baqa' ma provdix il-labar li jintużaw minn dawn il-pazjenti, uħud minnhom saħansitra darbtejn jew 3 darbit kuljum biex iżommu kont tal-livell ta' zokkor tagħhom. Il-pazjenti jużaw il-magni biex jieħdu kampjun żgħar tad-demm u jkejluh permezz ta' stikek li jimmarkaw fost l-oħrajn il-livelli ta' zokkor fid-demm. Dan il-proċess huwa wieħed importanti għal min ibati minn din il-kundizzjoni sabiex jiġu evitati komplikazzjonijiet oħrajn fis-saħħa. Persuni li jbatu minn din il-kundizzjoni huma iktar suscettibbli għal infezzjonijiet u għalhekk iridu joqogħdu aktar attenti x'labar jużaw. Dawk li tkellmu ma' Net News qalu li wara tant stennija biex jingħataw dawn il-magni iħossuhom diżappuntati li issa li tqasmu se jkollhom jidħlu fi spiża xorta waħda biex jixtru l-labar li jintużaw b'mod regolari.